Traġedja oħra fil-Baħar Mediterran hija sinjal b'saħħtu li l-Unjoni Ewropea għandu jkollha politika dwar l-immigrazzjoni. Għal dan il-Prim Ministru l-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat fl-Imsida. Wara minuta silenzju b'rispett lejn il-vittmi ta' din it-traċedja, il-Prim Ministru Muscat kellem dwar l-ħtieġa ta' bidla fil-politika dwar l-immigrazzjoni u relevanza tal-appelli li jagħmel pajjiżna fl-aħħar xhur. Aħna fl-obbligu illi nibagħtu sinjal qawwi lill-Ewropa li ngħidulhom ma jistax ikun tħalluna weħedna. Ma jistax ikun li tħallu lilna u l-Italja. Ma jistax ikun tħallu lilna u l-Italja weħedna f'din is-sitwazzjoni. Hawn reġa' rrefera l-kandidatura ta' Martin Schulz għal President tal-Kummissjoni Ewropea. Fakkar kif dan huwa l-uniku kandidat li ddikjara li se jappoġġja l-bidla li hemm bżonn fl-Unjoni Ewropea dwar is-suġġett. Intant il-Prim Ministru fakkar kif sena waħda biss Gvern Laburista rnexxielu jbiddel wiċċ Malta. Fost il-wedi li twettqu matul din is-sena hemm il-garanzija għaż-żgħażagħ, it-traħħis fil-kontijiet tal-enerġija, kif ukoll l-irdoppjar fil-postijiet tax-xogħol għal kull impjieg li jintilef. Irrefera wkoll għal mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista biex pazjent li ma jinqedix l-isptar ikollu dritt li jinqeda fi sptar privat. Il-Prim Ministru fisser kif din kienet waħda mill-wedid elettorali tal-Partit Laburista. Fil-waqt li elenka għatta miżuri oħra li ħal gvern, il-Prim Ministru qal li kull inċentiv qiegħed jingħata bil-għan li jibqa' iktar flus fil-bwiet tal-familji Maltin. Arsu lejn dawn il-kisbiet u staqsu lilkom infuskom u naħseb twieġbu iva. Dan il-gvern ħaqqu il-fiduċja tagħkom fl-24 ta' Mejju li ġej u għalhekk inħeġġeġkom il-kol kemm intom biex fl-24 ta' Mejju li ġej noħorġu l-kol nivvotaw għal kandidati kollha tal-Partit Laburista u nuru li Malta hija verament enerġija pożittiva.